Nilqaw maħna l-Ray Abela, nsellimlek. Kif inti, wara l-offsenar Semmu il-papa. Issa, tumanzu fuqom naħseb Ray. Mela, ħatala. Il-biraħ tal-qed 8 ġumat. Eżatt, tumanzu, tara. Jena għadni għal-meet and greet, għaw, kif tajt. Għadni għatirit namel konoxxenza taħħa. Fuq livell elettroniku. Fuq livell elettroniku. Nsellem ħafna l-silejn, naffet kun għedda tarana. Ija, nsellmu la minna. Id-dar u issa naħseb babysitting, ku. Aha, ekku. Insomma, l-om ma narix babysitting. Tlaħħaq ma l-istudju u fl-istess kien ma t-tifla. Dak u għazmin. Użgur, għanda tifla u tifel, fil-verità. Għal-kelba u għol. Għal-kelba. U għazmin sabiħ ħafna, fred li jom tkun għed tuħsib il-lulida u trabbi. Ekku, Ray, apparti li jafuħ fil-computers u apps u da jfissajr ħafna, Ok, dejjem issemmi għandi. Ejja, kont kilt ħuta. Aħjar, għax selejni kolla daqqatita l Kont kilt ħuta minn taħti da Ray, ta' veru, bit-timing u kollox preċis. Preċis, ma nafx daqs. Imma mbagħad meta jkollok il-mistiednin id-dar l-iktar ħaġa importanti hija kif isservi, kif tagħmel il-mejda. Imma anke meta tkunu ta' ġewwa biex ngħid, għaliex m'għandekx tarma l-mejda. Pereżempju ħafna jagħmlu, m'għandx noħodlok ħin minn di. Imma ver, ħantik eżempju, pereżempju tiklu intu d-dulli. Għax intu d-dulli jien naf jew intu d-dulli u t-tfal. Korrekt, jaddi kollox. Eżatt, eżatt. Imma le. L-atmosfera u l-ambjent sabiħ. Tiklu intu d-dulli ta' jgħam ta' kull-jum. Imma xort għandek ta' menna għadik inna xema. Taf kif. Skont il-ħin li kollok fred, qalbi. Ija ma filaxija ma tistax. Ija filaxija jek jibqa l-għal-iżjat jew assiġi. Il-mulej iti għal-għra tal-ġenna, l-lom nikon najdela, ma jaħasra. Meta kien ikonna l-ikla, per eżempju, tal-festa ta' San Dominku, per eżempju. Okkazjoni, ma di. Iva, ma kont najdela ma, l-esti kollox fuq il-mejda, hi. Ħalli miskina tikol maħna, mux. Vera, ta' jinqasma li kol ta' maħħom. Mux vera, mux vera. Meta niprepara jid li kalla tfal. Ek jajdu li kol jajdu li va. Kienet tajdlu minn ħajsel. Minn ħajqleb li kell. U ommi kienet ħat ma jqelbila li kelli, tittajlbu li kell. Ekku, għax inti tkun taf xi ħobbu, Fred, per eżempju, jiena nkun naf li t-tifel iħobb in-naħa tal-koxox tal-fenek, per eżempju. Bħalissa intern saħna ġifieri. Jew jien bit-tifla u silejn tiekol, jew silejn bit-tifla u jiena niekol, ġifieri. Eżatt. Meta tkun imqajma speċjalment. Ekku. Immajt il-verità, daw it-tfal trabi jbidlu lek ħajtek. Jibdlu ilek, il-perspettiva ta' kif tħares li għal-ħajja. Jina f'daw il-momenti najt u nibqa konsistenti kontra l-abort. Għalix meta nara din il-ħajja, dan il-miraklu, kont qed nitkellem ma' Dottor Nadet Spiteri, l-speċjalista ta' tfal. U għalt u saqsejt għattela titta mill-elezzjoni kif tifforma t-tarbija fil-ġuf. Xif forma l-ewwel is-saqaj, il-widnej jifformaw l-ewwel. Alfred, meta miraklu iseħħ. Meta jkollok il-konċepiment, ma tkunx konxju x'inhu għaddej. U meta tara t-tarbija f'idejk, tirringrazzja l-Alla li jaqgħu jew sħiħa u għalhekk importanti u li. U għalhekk biex ma nħodlok ma' suġġett interessanti, biex isir dal-miraklu, ġifieri fil-ġuf tal-om tibda l-għajnejn u l-widnej u l-imnieħer u jifforma u tifforma l-qalb u jifforma l-fwiet u l-għada u l-preċizjoni, kollox bil-preċizjoni. Mux xaħat kbir irrit jagħmel dal-miraklu jien ħana miladi. Kredibli, Ġaqassi sekku ma temminx li hemm xi ħadd ikbar minna illi ħoloq dan kollu. Mela. Marru il-app tal-lum. Apps mal-ġenna għandek? L-apps mal-ġenna. Forsi nibaċċi messaġġ. Xi god.com xi god.com. Mela, Google Lens illum l-app tal-ġurnata. Ovvjament, Google Lens issa ssibuha fuq laptop, fuq Windows, fuq Google Search u anke fuq tablet u fuq mobile, speċjalment fuq Android. Ġifieri meta tmorru fuq Android tgħidlu Google Lens isibielek. Meta tkun fuq iPhone importanti li jniżżel Google Apps li hija ovvjament app li tintegri direttament mal-kamera u tara l-Google Lens. X'inhi dil-Google Lens? Inkredibbli. Ġifieri din sempliċement tinstallaħ da software, ġifieri uża l-kamera tal-mobile tiegħek
biex tfittex dwar dak li qed tara. Mela inti, jekk inti għandek sinjal ta' traffiku, għandek jien naf billboard jew xi ħaġa, tkun qiegħed barra minn Malta f'lingwa differenti li ma inti m'għandekx understanding tagħha, tieħu ritratt ta' dak il-billboard, ta' dak il-messaġġ, ta' dak il-notifika u b'mod awtomatiku taqilbu f'liema lingwa trid, inkluż il-Malti. Mela minn hemmhekk jiena kemm impoġġi l-mobile fid-direzzjoni ta' fejn irrid naqleb u naqlibha. Mhux hekk biss, arawha ġvek imorru għas-slide li jmiss. Hemmhekk għandek it-translate kif konna qed ngħidu. Tara għandek train ticket, forsi qed miktub biċ-Ċiniż kif issaw taraw. Kif tagħmel Google Lens jittranslate jaħjaqilbu fil-lingwa Ingliża jew lingwa Maltija. Wieħed irid joqgħod naqra attent li dak il-lingwa ikun hemm ċertu verbi jew ċertu kliem li wieħed imma tieħu l-ġist awtomatiku ta' xi tfisser bil-Malti jew bl-Ingliż dik. U kemm huwa importanti li nippruvawhom daw l-apps. U ma ħatamlu xejn. Issa ħaġa oħra. Għajt pereżempju ma' xi ħadd li għandha ċerta età li tfal tawa fil-birthday smartphone. Imma di qalt li nużaw biex nċempel naqta u nċempel. Għattel imma l-għandek l-internet jħasra. Ifimni, ikollok karozza u tkun qed tuża il-minimu possibbli. Ġifieri jien naf biex tmur tixtri f'kantunera l-bot mill-grocer. Ma tkunx qed tuża biex tmur x'imkien ieħor jew darba fil-kampanja. Hawnhekk għandna min iħobb jixtri araw għad inkredibbli. Ipponta l-mobile tiegħek bil-Google Lens lejn xi ħaġa li tixtieq tixtri. U Google Lens itiklura riżultati ta' minn fejn tista' tixtri l-oġġett jew xi ħaġa simili għandek fir-ritratt. Imma tipponta l-mobile f'xi ħanut pereżempju. Le tista' tipponta l-mobile lej pereżempju handbag jew żarbun. Imma tkun f'ħanut? Jew le, m'hemmx għalfejn tkun f'ħanut, tkun id-dar. Sa tkun id-dar. Fimt jew jien naf tippuntaħ lej toj u jgħidlek eżattament minn fejn tista' tixtri dik il-ħaġa. Partikolari. Google, ta' inkredibbli ġifier anki jew n-nies tekniċi li qed jarawna. Wara. Hija kollox inkredibbli u tibda tgħid imma l-bniedem. Fejn ħammorru. Il-bniedem kemm intelligenti. Pereżempju anke l-mobile inti li jinfetaħ billi ħares lej wiċċek. Ekku, żgur. U jiena ma nistax nidra għax inkun bil-maskara u qed nagħmlu U ċempilt li għatlu da bil-ħsara. Għax mux għat jarfu iċċi, sewa tjera nikra. Għalli inti tinżaħħal maskara. Tajba di. Isma, ma jarfek, xu. Dik teknoloġija. Dik darba ġurat li wieħed issakkar id-dar, kellu biex jidħol jara wiċċu l-automatic tiegħu mbagħad ma seta' eżatt. Ma rfux. Jidħolu b'qabad. Ma rfux. Kien ċappetta mela. Mela, rid ngħidilkom ukoll din l-app ukoll ipponta l-mobile lejn xi mistoqsija mill-homework tiegħek. Ukoll. All right? U l-Google Lens jgħinek issib is-soluzzjoni. Ġifieri jekk it-tfal ikollhom pereżempju somma ma jistgħux jagħmluha. Jippuntaw kif ittaraw hemmhekk. U tek ir-riżultat. Imma dik tkun tista' toħodha miegħek l-eżami pereżempju. Naqra. Inti fl-eżami ħallek tidħol bil-mobile? Jien naf. Mela, ma tistax tuża. Mela, s-sikta naħseb maħaluk tidħol bil-mobile? Ekku. Ara, din oħra, ipponta l-mobile tiegħek lejn xi pjanta jew annimal u Google Lens jidentifika t-tip jew ir-razza. Right? X'leħlew. Noqogħdu attenti. Jekk tippunta pereżempju lejn fiex tkun imbit jgħidlek minn asru minn għalih, ra web apposta tal-imbit. Hija żgur. Qatt ma kellim. Għamennija. Web għalmenu dilettant tal-imbit web illi inti jekk tixi fiex tkun imbit. Tippunta leh u jgħidlek meta ħareġ. Żgur. Jgħidlek it-toma minn xi xinu magħmul. Toma. Eċetera. Insomma. U mbagħad għandek oħra. Ipponta l-mobile tiegħek lejn xi bini u Google Lens jitik aktar informazzjoni dwaru u l-forsi l-ħin tal-ftuħ ta' dan il-post, eċetera, eċetera, eċetera. Insomma,
jien mhux ħajkolli ċans nidħol fil-video tutorial li jiena ħejjejt bil-Malti għalikom it-telespettaturi bħalma nagħmlu dejjem, mibqgħu ċerti titlu fil-klassi virtuali tiegħi fuq YouTube channel Ray Abela u taraw il-videos kollha fuq is-suġġetti kollha li nagħmel bil-Malti b'xejn kollha għalikom. Allora importanti jitlu hemm taraw fuq il-Facebook page ta' Kalamita, tilajn daw il-post, eccetera. Nfakkar lill-anzjani u lilkom il-ġenituri ukoll u n-nisa tad-dar li qed jarawna illi bħalissa dejn korsijiet b'xejn minn ġewwa żejtun bit-tema tal-imi. Dak kollox. Proset Ray, għax inti pożittiv u tgħaddi il-pożittività tiegħek lil ħaddieħor. Eżatt, importanti. Ekku. Mhux vera. U l-ħidma tkompli għaddejja Ray ukoll huwa kandidat mal-Partit Laburista. Ekku. It-tim ta' kandidati li ħajkonna huwa kbir fl-elezzjoni li ġejja, ġifieri ħafna nies qegħdin jersqu lej jiena qiegħed fl-Eżekuttiv Nazzjonali wkoll tal-Partit Laburista u naf kemm approvajna kandidati ġifieri minn kull firxa ta' soċjetà. U irrid ngħid illi anki il-Prim Ministru Ray Abela naturalment jitfajneħ fuq nies li ħoss li jistgħu jagħtu kontribut. U meta il-Prim Ministru imur fuq xi ħadd u jgħidlu jnemmen li inti tista' tkun kandidat tal-partit, dak ikun onur għalik. Ekku. Mhux vera. Għax ħafna nies ma batalija l-Prim Ministru biex nagħmlu l-elezzjoni. Dak huwa onur għalik. Dak huwa fiduċja. Fiduċja li l-Prim Ministru qed jitolbok tkun kandidat tal-partit. Ekku importanti. U l-impatt li tagħmel fuq jiena nemmen li fis-soċjetà nifhem li għandi x'nagħti aktar milli qed nagħti u ħankun hemmhekk biex mmexxi din l-idea li fil-poplu nifmu l-potenzjal tiegħu, nifmu l-potenzjal fil-pajjiż u hekk nifmu dal-affarijiet li għandna poplu bi bżulija inkredibbli nkomplu mixjin il-qudiem tal-pajjiż li iktar suċċess. Ekku, grazzi ħafna Ray, nintaqgħu dal-boħra u aħna nkomplu. Mrs. Farrugia. Proset. Nixtieq ngħid għax issa ftakart tal-aħħar biss, tal-aħħar. Lilek tistidinni għalik għal xi sena. Wara l-Covid issa. Naħseb wasal il-moment, niġi nara naqra d-dulli hija. Bil-qalb kollha Fred, bil-qalb kollha. Bis-serjetà. Xi fenek tajb minn taħt idejk. Bis-serjetà. L-unika ħaġa li naf insajjer sew. Tajjeb ħafna, fidejkom. Tixtieq titgħallem tuża t-tablet, il-laptop jew l-mobile tiegħek? Applika issa għal tagħlim b'xejn għal kulħadd li ħajsir minn ġewwa ċ-ċentru tagħna fiż-Żejtun. ċemplu issa fuq 27 33 34 08. Imi tagħlim b'xejn għalik.